Aħna l-Evanġeliċi nemmnu fi knisja waħda. It-tweġiba ċara u tonda hija iva. Aħna nemmnu fi knisja waħda. Konvinti illi Alla l-Missier sema lill-ibnu meta talbu biex daw kollha li jemmnu l-Evanġelju ikunu ħaġa waħda. Ġesu talab hekk. Sabiex ikunu l-koll ħaġa waħda bħalma int missier fija u jiena fik. Sabiex huma wkoll ikunu fina sabiex id-dinja temmen illi inti batni. It-talba ta' Ġesu ċertament Alla l-Missier dejjem jisma' it-talb ta' ibnu. Aħna nistqarru fil-kredu msejjaħ Niċen għal-belt ta' Niċea llum fit-Turkija fejn kien sar l-ewwel kunċilju ekumeniku tal-Knisja dan kien fis-seklu 4. F'dan il-kredu nistqarru li aħna nemmen fi Knisja waħda qaddisa, kattolika u apostolika, 4 marki tal-Knisja. Apostolika x'mibnija fuq il-pedamenti tat-tagħlim tal-apostli. Kattolika jew universali, Knisja mhix limitata għal ġens tal-Lud biss. Il-poplu tal-Allum huma mifrux mal-4 tirjieħ tad-dinja li nsar ġejjin minn kull ġens u nazzjon. Qaddisa għax il-membri tal-Knisja huma imsejħin mid-dinja u huma ikkonsagrati għal qima u għas-servizz tal-Alla. U fl-aħħar hija Knisja waħda, mhux 2, mhux 10, mhux 100, imma Knisja waħda unita. Tgħidli ieqaf, stenna ftit. Kif tista' tgħid li temmen fi Knisja waħda meta hawn tant diviżjonijiet u denominazzjonijiet? Il-Knisja Kattolika oriġinali inqasmet fis-seklu 11 bejn il-punent immexxija minn Ruma u l-Vant minn Kostantinopli u il-Patriarki tal-Vant. U fis-seklu 16 il-firda mir-riforma protestanta bejn il-Kattoliċi Rumani u l-Protestanti. U l-Protestanti sa dakinhar minn dakinhar sal-lum inqasmu f'1000 biċċa denominazzjonijiet. Kif tista' tgħid illi temmen fi Knisja waħda? U rridu nammettu b'dispjaċir illi dan huwa minnu. Il-Knisja hija imtertqa b'tant firdiet, ħafna minnhom inutli għal xejn. U minix nirreferi biss għad-denominazzjonijiet, il-Battisti, il-Presbiterjani, l-Anglikani, il-Pentekostali u l-bqija. Imma wkoll għal-ġlied u pika, anke kultant ġo knisja lokali wkoll wis iktar bejn knejjes differenti u denominazzjonijiet differenti. Madankollu, fil-waqt li nammettu l-din hija r-realtà, xorta waħda konvinti li l-Knisja f'ċertu sens hi tassew realment Knisja waħda unita. Tajli għaliex qed tgħid hekk. Raġuni primarja hi għax l-Iskrittura hekk tgħallem li l-Knisja hi waħda kif se naraw. Jiena qabbilha ma' biċċa możajk. Dik biċċiet imkisrin ta' ħġieġ u ta' x'inhu l-materjal li jużaw? Irħam ta' kuluri differenti, għamliet differenti, imma mbagħad jaqbadhom l-artist u jpoġġihom ma' xulxin u jifforma stampa waħda sabiħa minkejja il-biċċiet li fiha. Jew inkella hija bħal familja li hija familja waħda. Ma fil-familja jkun hemm dak it-tilwin kultant bejn raġel u mara jew tfal bejniethom jew ġenituri ma' tfal tagħhom. Imma minkejja dak it-tilwim xorta waħda jibqgħu familja waħda. Hekk ukoll il-Knisja. L-aħwa Kristu wiegħed
li se jibni l-Knisja tiegħu. Mhux il-knejjes bħalli kieku ħafna, imma Knisja. Fl-Iskrittura tuża ħafna metafori biex tqabbel il-Knisja. U l-aktar waħda predominanti hija l-figura ta' ġisem. Ġesu għandu ġisem wieħed li tiegħu u r-ras. Issa l-ġisem huwa magħmul minn diversi partijiet, vera, imma flimkien jingħaqdu biex jiffurmaw ġisem wieħed. Kristu ħabb lill-Knisja, din il-Knisja waħda tiegħu. U talilu nnifsu għalija, għal maħfra ta' dnubieta biex jippreżenta perfetta u qaddisa fl-aħħar jum u x-xogħol ta' Kristu se jwettqu kompletament. X'inhi l-Knisja? Il-Knisja hija komposta, hija magħmula minn dawk kollha illi jsejħu isem il-mulej f'kull pajjiż, minn kull pajjiż f'kull żmien. Dawn huma n-nies li huma mifdija bid-demm ta' Kristu, illi jirrikonoxxu li Kristu bħala sit tagħhom, illi għandhom l-Ispirtu is-Santu jgħammar fihom. Il-Knisja l-aħwa hija waħda għaliex għax għandha sit wieħed, Kristu. Il-Knisja hija waħda għax hija animata moti għal-ħajja minn Spiritu wieħed li jgħammar fina l-koll. U l-membri ta' din il-Knisja flimkien jifformaw il-ġisem wieħed ta' Kristu. Kif rajna bi-Spiritu wieħed aħna il-koll konna mamdin f'ġisem wieħed. L-ordinanzi, il-mamudija, l-ikla tal-mulej huma wkoll simboli ta' din l-unità. Intom, jgħidilna, il-koll kontu mamdin fi Kristu. Il-bistu lil Kristu. M'hemmx la ludi u lanqas Grek, m'hemmx la l-sir u lanqas liberu, m'hemm la maskil u lanqas femilin, għax intom il-koll wieħed fi Kristu Ġesu. Aħna konna bħalli kieku mazzin f'Ġesu. Aħna kollha kemm aħna konna mamdin f'isem Kristu. U distinzjonijiet bħal jekk aħniex irġiel jew nisa l-ħsiera jew ħelsin, jekk aħniex sinjuri jew foqra, jekk aħniex raġel jew mara, dawn distinzjonijiet għalkemm hemm qegħdin qed narhom qudiemi bħalissa, irġiel, nisa, kbar, żgħar. Imma minkejja d-differenzi ta' bejnietna u minkejja wkoll il-differenza fil-maturità tagħna fil-fidi min huwa mexa l qudiem min għadu tarbija fil-fidi, ma dan kollu aħna kollha mamdin fi Kristu. Aħna koll ninsabu fih. U għaliex ninsabu fih aħna uniti. L-istess l-ikla tal-mulej, l-Apostlu Pawlu jgħid, aħna l-ħafna nifformaw ġisem wieħed. Għax nieħdu l-koll sem minn ħobża waħda. Il-fatt li aħna naqsmu ħobża waħda bejnietna qegħdin nindikaw li aħna kollha morna għand Kristu għas-salvazzjoni tagħna. Aħna għandna l-istess Salvatur, aħna għandna l-istess Sid. Mela aħna spiritwalment, aħna realment uniti fih. Fil-Patt il-ġdid, il-kelma Knisja tissemma ħafna drabi. Sikwit tintuża mhux biex tirreferi għal poplu sħiħ ta' Kristu, għal dawk kollha mifdija f'kull żmien, għal Ġerusalem il-ġdida biex niftehmu, imma sikwit tintuża għal Knisja partikolari, għal Knisja lokali. Il-Knisja f'Korintu, il-Knisja f'Ruma, jew il-Knisja li tiltaqa' f'darhom, kienu jiltaqgħu fid-djar ta' xulxin. Mhux il-Knisja l-universali kienet tinġabar ġodda id-dar ovvja. Qegħdin nitkellmu dik il-ġema żgħira li kienet tinġema hemmhekk. U sikwit ukoll il-kelma tintuża fil-plural. Il-knejjes isellu l-aħwa fil-knejjes isellu għalikom, knejjes plural. Mhix kontradizzjoni tifhmuha. Għaliex il-Knisja lokali, Knisja tal-post, hija espressjoni ċkejkna tal-Knisja sħiħa. Tajjeb? Espressjoni ta' Knisja bħalli kieku fil-bioloġija il-ġisem tagħna huwa wieħed u magħmul minn eluf ta' ċelloli, hekk ukoll il-Knisja ta' Kristu hija magħmula minn dawn il-knejjes żgħar mifruxa mal-erba' tirjieħ tad-dinja. Rridu nżidu wkoll
illi il-Knisja lokali hija suġġetta għat-taħlit fi kliem ieħor. Fost il-membri tagħha ħassib dawk li huma ġenwinament konvertiti, ġenwinament parti mill-Knisja ta' Kristu u oħrajn illi mhumiex, li huma aħwa folots, li huma mqarqin jew iqarqu lil ħadd ieħor imma ġenwinament mhumiex. Bħalma qal Ġesu fil-parabola li għandek il-qamħ li jikber ma' sikrana u qalu l-wejja morru naqlaw is-sikrana, Ġesu qalilhom le, ħalluhom jikbru flimkien. Imbagħad fl-aħħar fil-ġudizzju issir dik il-firda bejniethom u l-Knisja ta' Kristu fil-lat sħiħ tagħha issa tidher unita u glorjuża kif tassew i u kif Ġesu Kristu se jagħmilha eventwalment. Tajt li tajt li aħna uniti li aħna Knisja waħda u nifhem li fl-ispirtu aħna il-koll il-ġisem ta' Kristu. Imma fil-prattika, kun onest, il-Knisja hi tassew waħda fit-tagħlim u fl-imħabba. U r-risposta hija le. Le. Mhix unita perfettament. La fit-tagħlim u l-inqas fl-imħabba bejnietna. Irridu ngħidu però illi l-insara f'kull żmien f'kull pajjiż iħadnu l-istess veritajiet ewlenin illi taqabilna wkoll fl-erf li tom Alla kitbuhom fil-kredijiet antiki li aħna nemmnu u li aħna nistqarru wkoll għadna kemm kwotajna mill-kredu niċċen. Il-veritajiet li trattaw dwar Alla bħala Trinità fl-inkarnazzjoni ta' Ġesu Kristu, il-ħajja tiegħu mingħajr dnub, il-mewt bħala sagrifiċċju fuq is-salib, il-qawmien mill-imwiet fit-tielet jum, il-fatt li Kristu qatt jerġa' jiġi li ħajkun hemm ħaq li hemm il-mafra ta' dnubiet ta' dawk li jemmnu f'ismu, illi hemm il-ġenna u hemm l-infern għal dejjem. Dawn huma veritajiet kor ngħidulhom fil-qalba tal-Kristjaneżmu illi l-insara kollha jemmnuhom u ta' dan aħna nirringrazzjaw l-Alla. Ma dan ukollu biex ngħidu kollox ukoll l-insara eżommu fehmiet differenti kif tafu fuq varji dottrini ta' importanza sekondarja. Mhux qed ngħid li mhumiex importanti, imma mhumiex dawk il-veritajiet li jekk tiċħadhom tkun ħati ta' ereżija u tkun ċħadt il-fidi. Qed nitkellem fuq differenzi dwar l-ordinanzi lil min tagħmmet liż-żgħar jew lill-kbar u kif tagħmmet jekk tgħaddas jew titfa' l-ilma fuq ir-ras fuq id-dottrini tal-grazzja bejn l-Arminjaniżmu u l-Kalviniżmu, id-doni spiritwali, il-profeziji, millenju, il-ħatfa, dawn hemm taħlita sħiħa ta' tagħlim differenti. L-Iskrittura naqraw li Ġesu ta' lill-Knisja rajja u għalliema għalfejn għall-edifikazzjoni tal-ġisem tal-Kristu. Sakemm naslu l-koll għall-unità tal-fidi u għat-tarif ta' bin Alla għal raġel komplut, raġel matur. Hemm tama. Alla jagħti l-Knisja mexxejja għalliema biex jgħallmu l-verità tiegħu. Wasanna? Le. Apostlu stess jgħid sakemm naslu l-koll għall-unità. Jekk għadna ma wasanniex, allura rridu nammettu li le m'hemmx unità tal-fidi, hemm differenzi bejnietna. Raġel matur, raġel li għadna qegħdin nikbru biex bl-għajnuna tal-Alla ikun hemm konsensus ikbar bejn l-insara fuq iktar u iktar veritajiet skritturali. L-istess nistgħu ngħidu għall-imħabba bejn l-insara. L-insara iħobbu li xulxin. U dan nixbdu jiena għall-imħabba li rċivejt minn għandkom tul ħafna snin. Iva l-imħabba bejn l-aħwa i reali. Imma wkoll bħal f'kull familja fejn hemm l-aħwa jkun hemm ukoll it-tilwim bejniethom.
Bħal meta konna żgħar, konna tfal aħna u kellna l-ħutna konna kultant u tant niklaxxjaw ma' xulxin. Ma jfissirx li ma konniex inħobbuhom. Imma huwa fattu illi fost l-aħwa insara ukoll issib l-inkwiet. Issa nissupplikakom jgħid Pawlu l-aħwa f'isem Sidna Ġesu Kristu sabiex taqblu l-koll fl-imkien u ma jkunx hemm diviżjonijiet fostkom, imma tkunu magħmulin kompluti fl-istess mod, fl-istess moħħ u fl-istess ġudizzju, taħsbuha l-istess, taqblu ma' xulxin, ikollkom l-istess għan bejnietkom. U mhix dik il-firda u dik il-pika illi naqraw fuqha fit-Testament il-ġdid, litra l-Korintin l-ewwel li tiġik f'moħħok, imma mhux biss. U naqraw ukoll fil-kotba tal-istorja tal-Knisja u narawha fil-Knisja tagħna u fost il-knejjes fil-Knisja moderna ukoll. Irridu nammettu li le fil-prattika għadna ma wasalniex la dottrinalment u lanqas fil-espressjoni tal-imħabba fraterna bejnietna. Mistoqsija li nixtieq nagħmel u nweġibha fi ftit kliemi din, il-Knisja se ngħid il-Knisja Universali mhux il-Knisja tal-Post, hija organizzazzjoni waħda bit-tmexxija ċentrali. Ġifieri il-Knisja ssib l-unità għax għandha tmexxija ċentrali. Ir-risposta naturalment hija iva. Il-Knisja hija mmexxija minn wieħed ir-ras tagħha li huwa Kristu, li permezz tal-Ispirtu Santu li jubgħat u l-kitbiet tal-Iskritturi mqazza li għall-kelma tiegħu u l-presbiteri li huma maħturin biex jgħallmu u jxandru dik l-istess kelma, Kristu imexxi l-Knisja tiegħu. Din hija l-aktar mod onest meta taqra l-Patt il-ġdid u tara l-mod kif kienet tiffunzjona l-Knisja bikrija, dan huwa l-mudell illi naraw. Naturalment matul l-istorja tal-Knisja l-affarijiet inbidlu. Però ħanajt dan l-statement illi il-knejjes fuq l-art, knejjes partikolari f'postijiet differenti, la huma illum u lanqas qatt ma kienu tul l-istorja ta' 2000 sena ta' Knisja. Qatt ma kienu immexxijin minn isqof ta' xi belt partikolari u la ta' Ruma u laqqas ta' ebda belt oħra. Il-papat kien żvilupp matul is-sekli illi sab il-qawwa kbira tiegħu fil-Medju Evu u l-claims tal-papat għadhom ovvjament sal-lum. Fil-bidu semmejt il-Konċilju ta' Niċea li sar fis-seklu 4 u aktar tard sar konċilju ieħor f'Kostantinoplu. Fil-fatt il-kredu li aħna ngħidulu l-kredu Niċen fil-fatt ħareġ fis-sħuħija tiegħu, fil-kompletezza tiegħu minn Kostantinopja għalkemm baqa' bl-isem ta' il-kredu Niċen. Imma f'dak iż-żmien meta huma stqarrew il-fidi fi knisja waħda, il-knejjes ta' dak iż-żmien fl-Imperu Ruman, l-Imperu Ruman ekku, kienu bażikament bbażati fuq 4 tibliet ewlenin. Fil-Punent, Ruma, fil-Vant, Antjokja, Lixandra, fl-Afrika ta' fuq u Kostantinopli wkoll saret belt ewlenija u l-isqfijiet ta' dawn il-bliet kienu b'xi mod jew ieħor jinfluwenzaw, jikkontrollaw, imexxu il-knejjes tal-erja partikolari li huma kienu jmexxu. Ma tinnotaw illi meta stqarrew li jemmnu fi knisja waħda ma kinux qegħdin jirreferu li knisja hija waħda għax hemm isqof f'Ruma illi jigverna fuq il-knejjes kollha, għax jekk xejn kien hemm 4 patriarki li qegħdin imexxu il-knejjes ta' dak iż-żmien. Minix qed ngħid li l-Knisja neċessarjament għandha tkun immexxija mill-patriarki, ma din hija r-realtà storika illi l-Knisja meta nkiteb il-Konċilju ta' Niċea ma kinitx immexxija minn isqof wieħed
imma kellek 4 ċentri li qegħdin imexxu l-bqija tal-knejjes. Mistoqsija oħra li rrid nagħmel. Aħna nixtiequ l-unità fil-Knisja. Dan ifisser li l-Knisja għandha tilqa' lil kulħadd irrispettivament mitwemmin li ħadnu fi kliem ieħor. L-unità għandha tieħu priorità fuq il-verità. Ġifieri akkost ta' kollox ejjew nilqgħu lil kulħadd fil-Knisja. U jekk ma temminx l-artikli tal-kredu jew xi wħud minnhom ma jimpurtax nilqgħuk xorta. L-aħwa l-unità jekk hija unità ġenwina biblika trid tkun imsejsa fuq il-verità tal-Evanġelju. Altrimenti tista' tkun tidher fuq barra li hija unita, imma fil-verità ma tkunx. Dawk li ħadnu twemmin eretiku li jiġħdu d-divinità ta' Kristu pereżempju jew l-qawmin tiegħu, dan mhumiex ġenwinament insara. Huwa r-rol tagħna bħala Knisja illi ninfirdu minnhom, li niddistingwu ruħna minnhom, anzi li nwissuhom u jekk hemm bżonn ukoll, anzi il-privileġġ tagħna jkun li nxandrulhom l-Evanġelju biex forsi jindmu u jduru lejn Kristu, mbagħad ikunu tassew parti mill-Knisja. Il-konċilji ekumeniċi fosthom il-konċilju ta' Niċea tlaqqa appuntu għal din il-problema. Fil-Knisja Kattolika mifruxa beda diħel dan it-tagħlim minn wieħed Arius illi beda jiġħad li Ġesu Kristu u tassew realment Alla. U ġie il-Knisja l-Isqfijiet iltaqgħu f'Niċea biex jaraw kif ħajiddiljaw ma' din il-problema. U nies bħala Atanasius baqgħu iżommu sħiħ biex jiddefendu it-tagħlim Bibliku li Ġesu Kristu u ta' natura waħda mal-Missier li huwa tassew Alla. U l-Konċilju ta' Niċea l-Isqfijiet bejniethom qablu li Ġesu Kristu u tassew Alla tal-istess natura mal-Missier. U dawk li jemmnu din il-verità huma parti mill-Knisja waħda mqazza Kattolika u universali. L-aħwa mu pjaċir xejn illi tagħmel dawn l-affarijiet. Nippreferi l-għaqda, ma fejn ikun hemm bżonn jeħtieġ li nqumu ngħidu le dik hi ereżija. U dawk li jħadnu din l-ereżija, dak li jxandru dal-Evanġelju u jemmnu dal-Evanġelju, Evanġelju ieħor, Evanġelju fals, mhumiex parti mill-Knisja ta' Kristu. Mela, kif messhom iġibu ruhom l-insara la darba huma flimkien Knisja waħda? Mela, għadna li nemmnu li hemm Knisja waħda tajjeb. Jekk nemmnu għadi, kif ħansarfuha fil-verità? Nitkellmu l-ewwel bħala Knisja lokali, aħna bħala ġemma, bħala assembleja tal-qaddisin flimkien. Il-fatt li aħna uniti flimkien, li aħna ħaġa waħda fi Kristu, kif għandha ssarraf fil-prattika? U l-Apostlu jgħidilna b'attitudni ta' umiltà, manswitudni, bis-sabar, bil-paċenzja ma' xulxin, ma noqogħdux jekk xi ħadd għamillek xi ħaġa ma ġibiex fit-tarf imma tieħu paċenzja wara kollox kif ħadd ieħor għamel lilek inti għamilt lil ħadd ieħor kif ħadd ieħor u dajjef inti dajjef ukoll kif inti trid min jissapportik inti ssapporti lil ħadd ieħor. L-Apostlu fil-Filippini jgħid li ma nfittxux dak kull wieħed dak li jaqbel lilna imma dak li jaqbel lill-oħrajn ukoll inservu lil ħadd ieħor kollox dan huwa l-mudell ħallilna Kristu kemm huwa Alla niżel fid-dinja ġie bħala għaddej u ġie servina hekk ukoll aħna nagħmlu li xulxin. Ġifieri l-imħabba li nuru fil-prattika ma' xulxin hija l-espressjoni tal-unità li hemm bejnietna. Però mbagħad hemm aspett ieħor. Din hija enfasizzata ħafna kemm fir-Rumani ukoll speċjalment fit-3 Korintin, illi l-unità tal-Knisja ma tfissirx uniformità.
Aħna maħniex kollha figolli tal-istess samla, tal-istess shape, tal-istess kulur. Aħna differenti minn xulxin. U din hija sbuħija tal-Knisja illi kulħadd għandu dik is-sem xjati biex il-Knisja tiffunzjona tajjeb. Mhux kulħadd huwa msejjaħ biex jipriedka, mhux kulħadd huwa msejjaħ biex jagħmel ix-xogħol fil-Knisja manwali, it-tindif tal-Knisja, il-ħsieb tal-librerija, il-kant u tant ministeri oħra, kollha huma importanti. L-imma ċertament li btitkar tal-kelma huwa l-aktar importanti. Ħansaqsik xi ħaġa min jifhem fil-karozzi hu magna. Liema parti mill-magna hija l-aktar importanti? Liema parti? Iċ-ċilindri, il-gasket, il-radiator, x'fi iktar il-magna li? Wieħed jista' jargumenta le il-pistons aktar importanti, hemmhekk qiegħda l-qawwa jew l-spark plugs li jagħtu. Ħanajdlek għamel esperiment. Iftaħ il-bonnet tal-karozza. Sip wire, tgħidli ma nafx x'inhu, sip wire kulli ma jkun. Huwa qalaw. Mbagħad ngħidlek minn fejn tgħaddi tal-linja. U apparti bejnietna, so li rid ngħid huwa dan. Inta għandek sem kruċjali f'din il-Knisja. Inti mhux qiegħed biex tieħu biss, ma qiegħed biex tagħti u sservi lil ħadd ieħor. Dik hija l-unità li qegħdin nitkellmu fuq. U bħala knejjes, kif għandna nġibu ruħna ma' dawk li mal-knejjes insara li huma barra minna? Diversi modi. L-ewwel ħaġa irridu naħuha din mill-mentalità tagħna, speċjalment il-Battisti. Independent Baptist Church. Independent. Tas kemm indipendenti il-fuq tiegħek. Jew imnieħrek indipendenti. L-imnieħer huwa parti minn ġisem. Kull knisja għalkemm għandha tmexxija tagħha flimkien niffurmaw il-Knisja ta' Kristu. U ma nistgħux ikonna mentalità ta' awtonomija bħalli kieku aħna gżira u aħna ma niddependu fuq ħadd. Il-Knisja għandha bżonna, il-Knisja missjonarja hemm barra għandha bżonna li nissapportjawhom finanzjarjament, li nitolbu għalihom li nibatu missjonarji. Hija sabiħ meta l-Knisja meta hemm problema tingħaqad flimkien bħalma ġara fil-Konċilju biex problema ta' dottrina isolvuha ma' xulxin. Kif ġara f'Chicago Conference ftit ta' żmien ilu meta il-Bibja kienet attakkata u l-knejjes evanġeliċi ingħaqdu flimkien biex jistqarru l-fidi tagħna li l-kelma tagħha hija verbalment ispirata u f'kull parti tagħha u għandha awtorità fuq kulħadd. Li ngħinu fit-Testament il-Ġdid tiftakru kif Pawlu fil-knejjes kollha tal-Maċedonja u tal-Asja għamel din il-ġabra kbira biex jgħinu l-Knisja ta' fejn? Ta' Ġerusalem għax kienu foqra. U meta kien hemm problema fuq ċirkonċiżjoni u jekk il-ġentili għadhomx ikunu ċirkonċiżi jew le, x'għamlu? Iltaqgħu flimkien u tkellmuha u ħarġu b'dottrina waħda bejniethom. Hekk għandna nitolbu li jkun hemm din il-kooperazzjoni ġenwina u imħabba f'post l-aħwa. Xi ħaġa li toġobni fil-Knisja tagħna. Jiġi xi ħadd minn hemm barra barrani u jidħol fostna. U x'nagħmlulu? Indaħluh ġo CT scan biex naraw jekk hux Reformed, jekk hux Battista, x'jemmen fuq id-dottrini l-oħra tad-doni tal-Ispirtu, naraw jekk hux millennialist jew premillennialist jew jekk hux postmillennialist, jekk hux pre-trib u x'naf jien, hekk nagħmlu. X'nagħmlu? Nilqawh. Isejjaħ l-isem ta' Kristu, Muhammad fis-isem ta' Kristu. Inti hija l-affarijiet l-oħra mhumiex importanti bħalissa. L-importanti li aħna ħaġa waħda fi Kristu. U nilqawhom hawn u jieħdu gost u jikkommentaw dwar l-akkoljenza tagħna fil-mulej. Din hija xi ħaġa sabiħa u nirringrazzja lil Alla. Ħanieqaf billi nagħmel l-aħħar mistoqsija. X'inhuma il-perspettivi diversi kemm tal-Knisja Kattolika Rumana
u l-perspettiva tagħna l-Evanġeliċi dwar l-unità tal-Knisja. Għax it-tnejn nistqarru li nemmnu fl-unità tal-Knisja, kemm il-Kattoliċi Rumani kif ukoll aħna l-Evanġeliċi. Imma il-perspettiva hija differenti. Nikkwota mill-Katekiżmu kapitlu 870 jgħid il-Knisja waħda ta' Kristu li fil-kredu nistqarru li hija waħda qaddisa Kattolika u Apostolika tinsab fil-Knisja Kattolika immexxija mis-suċċessur ta' Pietru u mill-isqfijiet li huma f'komunjoni miegħu. Għalkemm barra minna mill-Knisja Kattolika ġifieri jinsabu ħafna elementi ta' qdusija u ta' verità. Innutaw ftit affarijiet. Illi l-unità kif tħares lejha Knisja Rumana hija unità bbażata fuq sottomissjoni lill-Isqof ta' Ruma, tajjeb li huma jsejħulu s-suċċessur ta' Pietru. Hemmhekk isibu il-bażi tal-unità tagħhom. Hija sottomissjoni għall-Isqof ta' Ruma. Dawk li ma joqogħdux taħt l-awtorità tiegħu għalkemm jammettu li hemm elementi ta' verità u ta' qdusija fil-knejjes l-oħra, l-Ortodossi, Protestanti, eccetera, Anglikani, però jgħidu li huma barra. Mela għandek Knisja, il-Knisja waħda ta' Kristu hija equal għall-Knisja Kattolika Rumana immexxija mill-Papa. Dawk li mhumiex fiha huma barra mill-Knisja waħda ta' Kristu. Madankollu dan hija stramba, din hija stramba. Illi il-Knisja Kattolika Rumana moderna, għax mhux hekk kienu jagħmlu qabel, imma issa jgħalmu li anke dawk li huma barra jistgħu jsalvaw u li huma wkoll li Alla. U mhux biss dawk li huma insara bħall-Ortodossi, l-Anglikani, l-Protestanti, imma anke dawk li huma ta' reliġjonijiet oħra. Għalihom xi fisser l-ekumeniżmu. Għall-Knisja Kattolika l-ekumeniżmu huwa eżerċizzju biex jiġbed u jaqqat l-insara taħt it-tmexxija tal-Isqof ta' Ruma. Għax għalihom il-Knisja waħda ta' Kristu hija dik il-Knisja mexxija mill-Isqof ta' Ruma. Dik hija l-perspettiva Rumana. Il-perspettiva tagħna bħala Evanġeliċi, il-Knisja waħda ta' Kristu hija magħmula minn dawk kollha li kullimkien isejħu ismu, li huma mifdija b'demmu, li għandhom l-Ispirtu ta' Kristu jammar fihom li jaqadhom f'ġisem wieħed. U li tagħhom ir-ras u Kristu. Din hija l-veduta tagħna. U rridu ngħidu wkoll li dawk kollha li ma jissottomettux għal Kristu u mhux għal xi bniedem partikolari, imma dawk li ma jissottomettux għal Kristu huma barra mill-Knisja u nieqsa mill-grazzja tas-salvazzjoni. Aħna bħala Knisja insejħulhom biex jersqu lejh u jsejħu lill-ismu għax nirrepetu dak li qalu l-Apostli fil-bidu li m'hemm ebda isem ieħor mogħti fost il-bnedmin li bih nistgħu nsalvaw. U x'inhu l-ekumeniżmu għalina? L-ekumeniżmu huwa l-impenn ġenwin tagħna bħala nsara għall-għarfien aħjar tal-verità tal-Iskrittura u għal aktar imħabba fraterna. Fi kliem ieħor, il-perspettiva Kattolika Rumana hi dejqa u ristretta. Iva jien ngħid li hija settarja. Aħna biss il-Knisja waħda ta' Kristu. Fil-waqt li aħna l-Evanġeliċi, il-perspettiva tagħna hija wiesa, hija kattolika, hija universali. Il-Knisja magħmula mill-fidili kollha li ssibhom fid-diversi knejjes u minkejja t-tikketti denominazzjonali li jistgħu jġorru. Fil-bidu saqsejna jekk nemmnux fil-Knisja waħda ta' Kristu, iva nemmnu u mhux biss nemmnu li Kristu għandu Knisja waħda, imma aħna nagħmlu sem minn din il-Knisja waħda ta' Kristu. Bħall-armata sfiqa għall-Knisja timxi dritt. Qegħdin aħna nkomplu l-qadim konflitt. Maħniex separati, ġisem wieħed biss, tagħlim
tama waħda imħabba kif imiss. Ejja nitolbu lill-Alla li jatina li nimxu skont maħna fil-verità, uniti fi Kristu, biex flimkien għal-enija aħna nkunu ta' sekk u foħrija lill-isem glorjus tiegħu. Nitolbu.